Impjant ġdid imħaddem il-jservi se jtejjeb l-immaniġjar tal-iskart tal-annimali u mediku f'pajjiżna. L-impjant se jnaqqas ukoll id-dipendenza fuq l-inċineratur tal-jservi fil-Marsa li ilu snin jitratta dan it-tip ta' skart. Ix-xogħol inbeda f'Jannar li għadda u jinsab fi stadju avvanzat, tant li mistenni jitlesta sa qabel Ottubru. Il-kap eżekuttiv tal-jservi spjega li l-impjant li jitħaddem bl-aħħar teknoloġija se jwassal għall-inqas irwejjaħ u tniġġis u użu aħjar tal-enerġija. Se jippermettilna nitrattaw il-karkassi tal-annimali qabel ma nibatuhom għall-inċinerazzjoni. Effettivament huwa pressure cooker kbir fuq skala industrijali illi jnixxef il-karkassa u jissepara x-xaħam minn mal-laħam. Issa dak il-karkassi li għaw taħt kategorija partikolari, kategorija tal-laħam perikolus li jista' jkun l-annimal kien marit pereżempju, dak bil-forsi li tiġi inċenerat mbagħad il-materjal niexef, però kategoriji ta' materjal ieħor jista' mbagħad jintbagħat għall-impjant ta' Sant'Antnin biex jiġġenerat il-gass. Tonio Montebello fisser kif l-enerġija ta' sħana żejda mill-proċess ta' inċinerazzjoni se tkun użata, bekk l-ispiża ta' trattament se tkun ħafna inqas. L-impjant se jippermetti wkoll it-trattament ta' prodotti tal-ikel skaduti. Li se nifrankaw ammont ta' diesel konsiderevoli mill-inċineratur kemm permezz tal-fatt li ħannixfu l-karkassa u kemm permezz tal-fatt li se nużaw il-xaħam tal-karkassa bħala additional fuel. Xaġa oħra importanti li dal-impjant se jtina hija li se jtina iktar serħan tal-moħħ għal f'każijiet fejn jkollna aktar waqfien mill-inċineratur. Bis-saħħa ta' dal-impjant peress li l-laħam jitnixxef allura jkun jista' jiġi storjat mingħajr l-użu ta' refrigerators. Il-Ministru għall-Ambjent Leo Brincat fisser kif dan il-proġett se jiswa 12 miljun euro u se jkun iffinanzjat b'85% mill-Fond tal-Iżvilupp Reġjonali Ewropew. Il-Ministru żied jgħid li l-proġett se jikkontribwixxi biex Malta tilħaq il-mira tagħha fit-tnaqqis ta' 5% fuq gassijiet serra u 10% tal-konsum tal-enerġija totali u l-ġenerazzjoni ta' riżorsi rinnovabbli.